Huwa summit importanti li tisir f'ċirkostanzi straordinarji hekk ikkummenta il-Prim Ministru Robert Abela mal-midja fil-bidu tas-summit tal-Kunsill tal-Ewropa li tisir fil-kapitali tal-Iżlanda, Reykjavik. Preżenti għal dan is-summit hemm is-46 mexxej mill-pajjiżi li huma imsieħba fil-Kunsill tal-Ewropa. Dr. Abela sostna li dan huwa summit storiku, dan huwa r-raba' summit li tisir f'74 sena minn mintu twaqqaf il-Kunsill tal-Ewropa wara t-tieni gwerra dinjija. Il-Prim Ministru Malti qal li din il-laqgħa għolja qed issir fi sfond ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Huwa summit importanti ferm partikolarment fiċ-ċirkostanzi li għandna bħalissa straordinarji, ġifieri il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja, sfidi li mhumiex żgħar, jiġifieri qed nitkellmu dwar l-inflazzjoni hemmhekk u l-kwistjoni tal-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels. Hawnhekk il-Prim Ministru qal il-mexxejja Ewropej qed jirreaffermaw il-valuri tal-Kunsill tal-Ewropa li fost oħrajn jinkludu id-demokrazija, id-drittijiet fundamentali tal-bniedem u s-saltna tad-dritt. Waħda mit-temi prinċipali f'dan is-summit se tkun il-gwerra fl-Ukrajna u dwar dan il-Prim Ministru Robert Abela sostna fuq il-ħtieġa tal-paċi u qal li l-unika soluzzjoni hija d-dialogu madwar il-mejda. L-pożizzjoni tagħna tibqa' waħda konsistenti illi kwalunkwe sanzjonijiet eżistenti llum u kwalunkwe sanzjonijiet oħrajn illi jistgħu jiġu fis-seħħ aħna se nkunu qegħdin nosservawhom fit-totalità u naraw illi ma jkunx hemm circumventing tagħhom, però mbagħad xorta waħda se nħossni obbligati llum nerġa' nirriafferma dak il-messaġġ li għadt sa mill-ewwel darba li tkellem dwar dan is-suġġett, il-paċi. Matul dan is-summit, il-Prim Ministru Robert Abela se jkollu numru ta' laqgħat bilaterali ma' numru ta' pajjiżi biex pajjiżna ikompli jressa l qudiem b'saħħa il-pożizzjonijiet tiegħu.